20 minuta minn nofsi għalop li għanna. Fawli l-għata mill-ewel mit-tim ta' Pieta Hospers. Dan il-player Zarate, player interessanti fejn fej jispikka fil-tim ta' Nin, Giorgio Santos Biscellu. Xolta jifemmek, għallu. Mbati kun Livin Kassar. Zarate. Jirġa Rafael Cosonia xut fil-baxtijaw. Għax appena kif ikollu l-spazju għoddim immurru direkt li l-asta u kif rajna kaxi l-xut jittijaw u ma jek jurit ħafna u fil-fadda. Jirġa Zarate, dan il-player Chilen ta' Pieta. Twilet Santiago Roche. Li ġumbat minn Pieta. Diviżja nat-tim ta' Pieta Hospers minnha tagħhom però permezz ta' Zara tal-Premier allura l-iżjed ta' ċe tippressaw iktar bħal kollettiv kif dew jagħmlu fl-ewwel taqsim. Zara kull il-logit li labu s'issa u żgur li qed isservihom test. Orbi għandhomni qed ukoll il-Dino Kakija. Intant ikun il-plejer Rafael Kieħor għat-tim tal-Pieta bil-ballun Zarate. Fil-baġ lejn Kassar, lejn Kosonja. Sonja mdawwar minn żewġ plejers għalhekk jitfa' l-ballun lura. Li ħareġ minn seri tal-belt, kien plejer interessanti. Takraj joħroġ jirkupraw jirġaw Pieta permezz ta' surmasta ta' Mozzlaw tagħhom Zarate. Jerġedun spitin Zarate, plejer li ħabbar ħafna bl-għalen u surmas Mozzlaw tal-Pieta. Jħassam jirġejmu għal-ballu. Osservaw dan il-plejer numru 16 bil-flok flu tal-Hotspurs. Spitin jipprovajat il-cross. Zarate jimpossessa ruħu bil-ballu. Mal-art biex ikoll jitkalifika fil-lok. Waqqaf dan l-attakk rabti, jirġgħu Pieta jmorru l-attakk jew l-kistess tal-ballun. Iva, però jien kif qed tgħid qabel daw il-ġixtimiet qed nagħhom il-tim ta' l-istess livell, kif qed naqabel it-tim ta' raba' tista' tgħid tat-tim tal-Pieta Hotspurs għall-fatt li qed ikun hemm ħafna iktar movement minn ballun ta' l-plejers. Iktar raba'. Jiftar lejha Topardi. Topardi sikkat iqqazom il-possess tal-ballon, pero Zarate għal-darbu ħara juqqaf dan l-attak. Larsen Mallija, Zarate. Darbu ħara mora l-poster, jiprofa jisħol l-azzjoni. Jidelli jifawja, pero dan għal-plejers l-azzjoni u referi. Eli Mario Santu waqqaf il-lok, jorġa l-fawl. Favorit tim ta' Pieta, moti mill-ewwel. Jew il-ballun ġitrowin ieħor għal Ormi. Ormi li qegħdin jibqgħu kważi l-azza ta' Ormi. F'din il-fażi. Rafael Fajton waqaf minn Zarate għal darb oħra. Klaw eqlef il-lok in-naħa l-oħra, jsib il-Felice, però Zarate jerġa' jwaqaf il-lok. Kolla għal-fat li għed jattakka favur il-riħ, pero zgur it-tinta. Jibqor fil kaxxa. Attenzjoni, Joseph Farrugia, konkluzjon ta' Joseph Farrugia. Għandu però ma jazzalz għal-penaltieri. Jena da' silfejx il-ballunu. Ballunu jena li għal-ormi għal-kura t-taktarra bħat jitkun miktar għanajdu għakin sedju stajn il-difisa ta' tinta Pieta għabdan il-player Justin Felice għad jemil ħafin miktar movement fl-attak ta' tinta rada. Jiprova jemu fuq l-attak, l-arsen malli. Grek, Joseph Farrugia tħol fil-kaxxerta, Joseph Farrugia jipprova jgħati l-kross. Bat defending tajjeb minnaħa ta'
Bilernar ċi peras ballun il-barra Kajjo Garcia. Bħalħab, għax jisom issa jettik unu daċċe jafgħana fej kien jiet wahdus, beda jolli jdeħ biex jirċef il-ballun, pero provajsib l-għalli. Tazel minn Robert Gatt wara li minnu jissema dan il-player sabiex jkun fil-skwadra ta' tim nazzjonali Malti, għalkemm ovvjament ġiet b'sorpriża mhux biss għall-plejer żlanki għal ħafna l-inklużjoni tiegħu mal-iskwadra nazzjonali A. Logħba mit-tielet round tal-Jubet FA Trophy. Clive Brincat. Prendu ċajs li kienet ovvjament sostituzzjoni sfurċata li Clive Brincat weġġa ma stax kompli. Nil-dunajdu kol li tinta pieta kienu ma tim zazuq pero għandu vasta esperienza vasta fil-kampi. Għu jinsistu dawn il-ballon bejnietu għu il-plejers ta' tinta pieta hostess. Ballon nistu jitlu mid-diviza ta' tinta rabatej ġaks għara jibqa jinsistu fuq l-attak tinta l-pieta. Li ġun prendo. Il captain ta' tit. Jirġa Zarate bil-possess tal-ballun. Xogħol tajjeb ta' Zarate. Jieħu dawra żgħira lil Luke xi peras miegħu. Ħamsa u xi minuta l-ob nibda skors issa u nistgħu ngħidu l-abdazzjoni ġenja ta' nota miż-żewġ timijiet. Il-fatt ftit li xejn ġew impenjati jiż-żewġ rondoj javanza cross perikolus u mbagħad il-ballun jasal ant Zarate però minn pożizzjoni dejali fuq ballun barra.